Mela, biex tejnu naqra fit-tindif, u rajt apparti li konna cleaner once a week, minflok il-pala u l-iskupa jew inkella dan il-ħaġu illi konna nużaw qabel, ħadda nużaw xi ħaġa iktar effettiva u xi ħaġa iktar sempliċi. U din hija din it-tip ta' magna tajjeb illi kif qed taraw fuqha hemm miktub frant, jiġifieri meta ħankunu qed nużawha naraw li dik mixja il qudiem. Din li tagħmel hija li tiġbor kollox, tiġbor kemm ix-xahar, tiġbor l-affarijiet li ħanaraw anke mal-art tajjeb, u kull ma rridu nagħmlu huwa li sempliċement nimxu biha. Mela, ħanimxu l qudiem u ħanibdew naraw dawk iżhom brushes mixin. Alright. Ejja nassumu li naturalment qed tiġbor itra, importanti ngħaddu l-irkejjen. Hemmhekk jinġema ħafna trab speċjalment in-naħa l-oħra. Tajjeb diġi pereżempju jiena jkun importanti li mbagħad minnaħa tagħna ovvjament ngħaddu l-istudju kollu ta' però mal-irkejjen insibu li jinġema anke ħafna trab. Importanti ħafna illi dak niġbruh naqra għax l-indafa hija kollox speċjalment meta jkunu qed jagħmlu exercises mal-art. Alright, mela kif qed taraw il-brushes ikunu qed iduru u il-magna tkun qiegħda tiġbor. Just in case teħel kemm tolluha naqra, eċetera, eċetera. Issa, flok ma tfarfru għandhom biex li jġib magħha di għandha isa compartment żgħir. Għanżom naqra l-mobile, għanara kif għan il-navika. Mela. Mela, għaw nisfel. Għanda fejn ġema jitrab. Alright. Jidħol hemm żewġ garaġ żgħir. Kull ma rridu nagħmlu allura minflok ma noqogħdu infarfru l-iskupa u l-pala. Sempliċiment ħanbattal jiena dak it-trab. Ħanbattal kollu ġodda żmien. Right, u daqshekk. U dak u xogħol. Tajjeb, ħalli kemm jista' jkun inżommu l-ambjent nadif mela. Niltaqgħu.